Bonġu Sinjuri u nilqakom għal dan il-webinar ieħor ta' ġemma li llum se jitratta dwar il-survey li għamilna tal-aħħar dwar household money management. Dan huwa s-sitt wieħed f'serje. Qabel ma nkomplu nfakkarkom li dan il-webinar ikun qiegħed jiġi irrekordjat u ikun ukoll available fuq il-website ta' ġemma titjiem wara millum. Nibda billi nintroduċi dan il-distant li għandna illum. Nibda b'Abigail Mamo li llum il-ġurnata naħseb drajtuha għax ta' spiss tkun mistiedna minn tagħna, għandna wkoll Stefania Sant Dimek li ġejja mill-Richmond Foundation, CEO tal-Richmond Foundation. Josef Buġeja m'għandux bżonn introduzzjoni, Secretary General tal-General Workers Union. Franz Camilleri tant ieħor huwa mitfla tal-Media Advisor u ekonomista il-Ministeru tal-Ġustizzja Soċjali, Familja u Drittijiet għat-Tfal u ovvjament team leader ta' ġemma u konsulent mal-Ministeru David Sviteri-Ginger. Ukoll Ramon Muscat mill-EMCS illi kien inkarigat minn dan il-proġett ta' stħarriġ dwar kif il-familji Maltin qegħdin jonfqu jħarsu jimmaniġġjaw il-flus tagħhom, speċjalment matul dawn ix-xhur ta' pandemija ta' kriżi li għaddejna minnhom u għaddejjin miegħu. U il-fokus illum allura se jkun biex naraw dawn it-trends illi kellna matul dawn il-12 xahar u x'nistgħu naraw minnhom, x'nistgħu nantiċipaw biex ngħidlek għal xhur li ġejjin. Kif se niġu affettwati. Mela, Ramon, fidejk, nibdew bil-preżentazzjoni minn naħa tiegħek. Infakkarkom ukoll li jekk ikollkom xi mistoqsijiet jekk jogħġobkom poġġuhom fil-Q&A, xi kummenti poġġuhom hekk jogħġobkom fil-chat ħalli nkunu nistgħu wkoll ngħaddu dawn il-kummenti lill-komplement tal-udjenza. Ramon, fidejk. L-għonet, bonġu lil kulħadd, kif qal tajjeb Mario, da ilna sena dejjem daw is-surveys u kollox għamilna 6 surveys, allura li ħana ppreżentaw illum huwa kemm ir-riżultati tal-aħħar survey li sar f'Marzu, kif ukoll naraw analiżi ta' kif daw varjaw jew ma varjawx matul is-sena mqabbla mal-5 surveys l-oħra. F'kull survey għamilna bit-telefon saru daw is-surveys u ġbarna nies li kienu il fuq minn 18-il sena. U għamilnihom bit-telefon u kien rappreżentattiv with a margin of error of plus or minus 5% at a 95% confidence interval. Bażikament dejjem kellna sample ta' 400 individuals or more. Kif qed taraw ukoll għamilna ċerti li jkun rappreżentattiv by age u hekk hemm xejn mal-NSO, id-data tal-NSO biex naffiguraw li l-age li ġbarna huwa in line mal-ages tal-poplu ta' Malta u kif ukoll by region. Bażikament l-NSO taqsam f'Malta f'6 regions u aħna bl-istess mod kull sample li niġbru naqsmu f'6 regions u nassiguraw li kull region u l-percentaġġ minn kull region jaqbel ukoll. Issa jekk nibdew bir-riżultati, l-ewwel question kien do you feel that you are in control of your current financial situation? U naraw li overall il-poplu iħossu li huwa in control fej fl-aħħar survey kien hemm 86% li ħossuhom in control. Jekk taraw bej April ta' 2020 u March ta' 2021, ftit kien hemm varjazzjonijiet, jiġifieri dejjem il-fluctuation kien l-inqas 79% u l-ogħla kien darba b'86%. Din fija nnifisha hija interessanti għax meta tqis il-pandemija li għaddejna minnha, it-trend hija pjuttost kostanti.
Forsi David, tista' tikkummenta fuq da x'in il-perspettiva tiegħek? Skużani, batni qed nixrob. Ifhem huwa riżultat li kif tajt in a way imur kontra il-hypotheses li wieħed stabbilixxa qabel m'għamilna dawn is-surveys. Aħna il-kontest ta' għalfejn ġemma għamlithom dawn is-surveys kien partikolari. Ridna naraw jekk ridna nifhmu daqsxejn aħjar x'jiġiel il-persuna, l-familja, x'inhuma triggers li jbidlu l-behavior tagħha jew kif iġibu ruħhom fil-finanzi tal-familja. Però ridna niggeġġaw ukoll jekk il-COVID li huwa force majeure, ġifieri inti meta tiġi biex biddel biex tinfluwenza u aħna ġemma qegħdin hemmhekk biex inbidlu għall-aħjar l-abilità tal-ċittadin Malti u Awġi biex jieħdu deċiżjoni iżjed informati. Għandek elementi differenti, għandek l-inċentiv, għandek il-penali, għandek l-edukazzjoni li ttawwal u għandek il-force majeure. Sa COVID huwa force majeure, ġifieri li jġib kif rajna ċertu disruption li jġielek biddel. Aħna jew nitkellem għalija il-pretend date li l-COVID sa jkun iżjed negattiv dan ir-rigward vis-à-vis kif sa jimmaneġġjaw il-finanzi kif daqqa waħda il-flus tiegħek niżlu għax tpoġġejt fuq supplementary wage jew l-impjieg tiegħek ġie sospiż, wieħed jimmaġina li xi ħaġa se taffettwak. So il-fatt li huwa konsistenti u għoli, ġifieri maħniex qed nitkellmu 50%, 60%, jwassal biex kważi wieħed jistudja iżjed. Għax mbagħad anke meta naraw ma' ċertu slides oħra forsi mhux neċessarjament huwa konsistenti dik il-pożittività li qegħdin naraw. So naħseb hija xtomo ta' ngħidlek mhix ċara. Infatti, ħandur fuq Stefani issa bħala peress li ġejja mis-settur tal-mental well-being. Aħna nafu illi financial issues huma source ta' stress u source ta' ansjetà għal ħafna. Min-naħa tagħkom li jintkom qegħdin at the front line biex ngħidlek tmissu ma' issues ta' mental health. Kien hemm żieda fil-nies li kienu qegħdin ifittxu servizzi tagħkom minħabba dawn l-issues, għax ovvjament jista' jkun hemm ferm iktar issues l wieħed ifittex. Kif qed tajjeb inti kien hemm żieda kbira fin-nies li fettxew is-servizzi tagħna. Ġifieri jekk ħanħarsu lejn il-helpline kellna 4 darbiet in-numru ta' telefonati s-sena l-oħra li jkollna f'sena regolari. Però interessanti illi financial issues ma kienux fost laqqas, jiġifieri kien hemm vera ftit. U meta kont qed nirrifletti anke bi preparazzjoni għal dan il-webinar, minħabba li aħna jarawna bħala mental well-being, jista' jkun illi n-nies għadhom ma jagħmlux ċertu links. Illi inti il-nuqqas ta' saħħa mentali biex ngħidlek ma tagħmilx link diretta mal-fatt li inti m'għandekx flus. U allura l-persuna ħaċċempellilna għax hija anzjuża. Imma mhux neċessarjament ħatitkellem fuq is-sintomi. Għax jinnna qed ikollha l-palpitations, qed ikollha tuħta nifs. Imma mhix ħatejdilna illi pereżempju bil-fors ħatejdilna li għax tilfet ix-xogħol pereżempju.
So there might be underlying financial issues li lilna ma jippreżentawhomniex. Josef, minnaħa tiegħek illi ovvjament inti tmiss kuljum mal-nies fuq il-post tax-xogħol. Għandek perspettiva fuq din? Mela fuq li bdiet titkellem Stefania, anke aħna rajna żieda ta' nies li kienu inkwetati. Kien ħanagħmel reklam issa hawnhekk, kien tajjeb il-kors ħafna li għamilna tal-mental health first aiders, għax tibda tirrikonoxxi ċertu sintomi, jew taħseb li tirrikonoxxi ċertu sintomi għax da ma tsirx espert, u tkun tista' tindirizza li tajt xi ħadd isma' naħseb aħjar hawnhekk niċċekkjaw naqra x'qed jiġri ma jiġrix. Però kien hemm żewġ fatturi li jirrajt inkwit tal-ħaddiema. Waħda minnhom ovvjament hija l-aspett mediku, ġifieri ħafna nies dew jibżgħu realment biża' għal kollox, ġifieri biża' li ħajħdu l-virus, biża' li jista' jmut, biża' li jista' jagħti l-virus lil xi ħadd, jinfetta l xi ħadd, ġifieri kien hemm biża' reali fuq għall-kwistjoni. U iktar naħseb fattur kien importanti li beda joħroġ ħafna informazzjoni li kienet tajba, però mbagħad bdiet tiġi ħafna informazzjoni minn madwar id-dinja u min jgħidlek li di tajba u min jgħidlek li di ħażina u min jgħidlek li di differenti, allora kienu mbombardjati b'informazzjoni u kienu nkwetati ħafna. It-tieni wara eżatt l-aspett mediku, ħafna ħaddiema, niftakru li kien hemm ħafna postijiet tax-xogħol li jew li jgħalqu ġew imġela jgħalqu jew inkella ġew bitri jew bil-4 day, se jiġri mill-post tax-xogħol tagħhom, ġifieri l-inkwiet tagħhom kien fuq żewġ binarji. Tibda tinkwieta għall-familjari tiegħek, tibda tinkwieta li mhux se jkollok post tax-xogħol għada, tibda tinkwieta il-fatt naħseb il-common denominator f'kull ħaġa li kien hemm kienet se jiġri għada il-fatt li l-pandemija seta' tiddum 10 xhur, seta' tiddum 3 xhur, seta' tiddum 13 xahar, 14 xahar u ħadd ma jaf se jiġri għada, kienet tankwit kbir għal kulħadd, kemm għall-employers li ntaqgħu magħhom, ġifieri kulħadd beda jgħid aħna għandna ħafna employers li baqgħu jagħtu l-paga. U jgħidlek mhix problema jien intieħ il-paga sieħa għax meta kelli l-bżonn sibtu. Imma jgħidlek imma l-kemm. L-impjegati jgħidlek jien ngħaddi b-800 x'ħafna minnhom ma ħadwhomx l-400 mingħand employers. Inkonna individwi li nintaqgħu magħhom kontinwament. Imma b-800 kemm tajbin it-800 li tal-gvern, imma kemm ħandu għaddej b-800 jekk jinqala li xi ħaġa jiena li tkun expense straordinarju. Se jiġri kif ħanaddi? Abigail, il-komment tiegħek. Iva Mario, xtaqt nispjega ftit kif l-esperjenza li għaddejna minnu l-affarijiet li missejna magħhom jirrelata daqsxejn ma' dawn in-numri, l-interpretazzjoni min-naħa tagħna daqsxejn. L-ewwel ħaġa dan ara daqsxejn correlation mal-aspett ta' inċertezza mal-aspett ta' biża'. Speċifikament jekk naraw Settembru u Jannar fejn kien hemm l-inqas livell ta' pożittività li ġie rrappurtat fejn iħossuhom li huma kontroll, kien dak iż-żmien fejn rajna spike fin-numri. U ftit wara fil-fatt daħlu miżuri iktar b'saħħithom. Jiġifieri il-pubbliku in ġenerali meta kien fi żmien li ra li l-COVID bdiet isa titlaq minn taħt il-kontroll iħossuhom huma wkoll possibilment li huma m'għandhomx daqshekk kontroll fuq il-finanzi tagħhom. Din l-inċertezza jista' tiġi estiża dawk huma żminijiet speċifiċi fejn tul il-pandemija ġraw. Barra minn hekk naħseb hemm element ukoll li il-savings fil-banek żdiedu. Jiġifieri inti avvolja forsi tkun għaddej minn din l-inċertezza, avvolja inti forsi tkun sofrejt minn nuqqas ta' dħul, il-savings xorta baqgħu b'saħħithom fil-banek, jiġifieri wieħed xorta jkun pożizzjoni li jħoss livell ikbar ta' kontroll. Jiena naf ħafna minn nies li naqsilhom l-income ħabba li kienu fuq paga parzjali, jew inkella kienu qegħdin jiċċaqalqu minn xogħol għal ieħor, jew dik rajnija ħafna ssir minn ċertu areas li setturi li kienu mhux daqshekk tajbin biex ngħidlek fi żmien il-COVID mxew f'erja oħra, imma xorta
is-sitwazzjoni finanzjarja baqgħet taħt kontroll għax l-infiq tagħhom kien taħt kontroll ħafna, ġifieri ma kienux qegħdin isibu, ma kienux qegħdin joħorġu, jiġifieri xorta irnexxielhom iżommu il-bilanċ. Barra minn hekk, kif qal Josef, kien hemm employers li sorta żammew l-impjegati tagħhom on more than the 720 euros li huma jieħdu bħala income, imma hemm min ovvjament ma setax jagħmilha l-tul ta' żmien. U infatti naħseb anke kif qed wieħed jista' jara minn ċerta kommenti fil-chat żdiedu id-depositi fil-banek daw ħirġin in-nies iktar ma jużawx il-moratorju. U jiena personalment naħseb illi din minħabba ovvjament illi id-discretionary income illi kellhom il-familji Maltin kien hemm postijiet limitat fejn ħajobquhom. Ma nafx Franz x'taħseb fuq din? Li rrid ngħid jiena wieħed irid jara l-mistoqsija li qed nitkellmu fuqha f'dan il-mument hija fejn staqsejna lir-respondents il-kontroll tas-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom. U huma fuq dik qegħdin jirrispondu. Jekk forsi kellna nistaqsuhom x'jaħsbu li s-sitwazzjoni finanzjarja in ġenerali fil-pajjiż, forsi kien ikun differenti ir-riżultat, ma nafux. Però jiena li ngħid huwa kif qal jidher li David, il-persentaġġ huwa pjuttost konsistenti mill-bidunet tal-pandemija. Ġifieri ma kienx hemm dawk il-swings kbar fis-sentiment dwar in-nies jaħdmu fuq il-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom. U naħseb dan jikkonferma li il-maġġoranza tan-nies ma rawx li l-pandemija mill-lat ekonomiku qiegħda tagħmel diżastru fil-ħajja personali tagħhom. Tajjeb, nistgħu nifhmu għaliex, naturalment nistgħu nifhmu għaliex għajmin nafu aħna li l-prodott domestiku gross naqas. Tajjeb, però ma kienx hemm riflessjoni tiegħu daqshekk kbira fil-qata tal-impjiegi. L-unemployment żdied jekk jidher li sew b'xi ħaġa madwar 4,000. Tajjeb? 2000 ruħ attwalment, xi 2500. Issa 2000 ruħ. Issa 4,000. Issa rajna, ġifieri kien hemm impatt immedjat li allura forsi seta' ta' lil dak li jkunx jaħseb li se jkollna diżastru. Tajjeb, però il-fatt li kważi immedjatament wara dawk l-4,000 bdew jonqsu u issa nżilna 2000, ovvjament da se jbiddel il-perċezzjoni tan-nies dwar is-sitwazzjoni ekonomiku. Jiena m'iniex ngħid li naqbel ma' Josef, ġifieri ċertament li kien hemm tħassib fost ħafna nies, anke jekk ma ntlaqtux jista' jiġri, fil-fatt naħseb jiena minn hawn il-mistoqsija rridu naraw, kemm tagħmel xens is-86% li ħossu li għandhom kontroll. Meta parti oħra għadna ma wasalniex għal dar-riżultat jippreżentonna aktar tard Ramon, però għandek 44% tajjeb li qegħdin jinkwetaw dwar is-sitwazzjoni dwar il-futur finanzjarju tagħhom. Daqsxejn ambivalenti l-biċċa, ġifieri jekk qed naraw il-qatt niżel. Tajjeb, u maħniex nisimgħu dwar tant nies li qed isibuha diffiċli li jgħixu. Okay? U qed inħossu li għandna kontroll tas-sitwazzjoni finanzjarja. Kif imbagħad ikollok 44% li qed jinkwetaw dwar il-futur finanzjarju. Daqsxejn ambivalenti u forsi wieħed irid jipprova jidħol daqsxejn aktar fid-dettall tagħha. Il-numru tan-nies li qegħdin jinkwetaw naqas ukoll. Tajjeb, ġifieri minn xi 54% jekk jidher li sew fil-bidu tal-pandemija, issa niżel għal 44%. Ġifieri naħseb li dit tikkonferma wkoll il-sentiment tan-nies. Jiena naħseb ukoll li ħaġa li rid ngħid qed nikkonċentraw fuq dawk li qalu għandhom kontroll. Tajjeb, hemm 14% li qed jgħidu li m'għandhomx kontroll u naħseb li jiena aktar milli nikkonċentraw fuq dak li jaħsbu li qegħdin tajjeb, għandna nikkonċentraw fuq dawk li jaħsbu li għandhom problema. Tajjeb? Ċertament ħafna minnhom dawk se jkunu n-nies
li qed isemmi Josef tajjeb jew li tilfu x-xogħol jew forsi naqsulhom is-sigħat tajjeb u naħseb ukoll għandek is-sitwazzjoni tal-part-timers. Għaliex jiena jekk mill-statistika li rajt tajjeb anke l-Labour Force Survey l-aħħar waħda li hemm available pubblikament il-numru ta' nies part-timers naqas ħafna. Mhux il-full-timers li qalgħu id-daqqa, imma il-part-timers. Issa, forsi wieħed irid iżomm frasu wkoll li ħafna mill-part-timers dak huwa second job. Ġifieri l-impjeg prinċipali tagħhom ma ġiex affettwat. Però ovvjament jekk jista' jkollok ukoll is-sitwazzjoni li qed narawha tikber mhux Malta biss u barra minn Malta wkoll il-gig economy. Ġifieri inti minflok ikollok full-time job wieħed, ikollok diversi part-time jobs. Issa, jekk id-daqqa qarawha dak li huma fil-part-time, allura tifhem hemmhekk irridu naraw x'nagħmlu u anke aħna bħala naħseb jiena il-gvern flimkien mas-social partners irid jara l-kumplament tal-pandemija tajjeb sakemm noħorġu minnha kif se nkomplu nindirizzaw dik il-faxxa ta' nies fil-qiegħ tajjeb li normalment huma wkoll in-nies li huma fir-riskju tal-faqar, kif nistgħu ngħinuhom iżjed. Tajjeb, naħseb introduzzjoni robusta għal dawn il-findings. Ramon, inkomplu. Għax għadna fil-bidu. Għadna l-ewwel waħda u tajna 20 minuta fuq, imma ovvjament id-diskussjoni hija interessanti ħafna. Sejni jekk jippjanawx l-infiq tagħhom billi jagħmlu xi tip ta' budgeting u 41% qalu iwa dejjem jagħmlu u kważi 30% qalu le qatt. U rajna varjazzjoni bejn l-irġiel u n-nisa fejn nisa huma aktar propensi li jagħmlu forma ta' budgeting mill-irġiel. Fejn għandek 45% tan-nisa as opposed to 36 tal-irġiel. Dan kien l-istudju tal-aħħar xahar. Mbagħad meta nanalizzaw over the past 6 surveys, naraw dawk li qalu always baqa' kostanti bejn wieħed u ieħor 41%, waqt li kellek fluctuations bejn dawk li qalu qatt. Hawnhekk qisu ma nafx ma ovvjament mhux se tagħmel testi statistiċi għax id-data hija limitata għal kemm fuq 6 xhur, però jien qisu qed nieħu l-impressjoni viżwali Franz li it-trend hija pjuttost tila fejn wieħed qegħdin jgħidu li kultant jagħmlu budgeting. Tara bħali jekk hekk taħseb li qed ikun hemm xi tibdil fil-perċezzjoni tan-nies. David, ma nafx jekk forsi għandekx. David jew Franz? Le għan nibda jiena biex forsi Franz jkomplex tajjeb li wieħed jagħmel paragun ta' dan mhux jagħmlutux jagħmel paragun ma' studju ieħor li għamilna bħala ġemma. Fit-2008 għall-ewwel darba Malta għamlet il-Gold Standard Survey tal-OECD u tal-International Network for Financial Education infe fuq financial capability. Issa hemmhekk joħroġ ukoll li għad-domanda li għand kellha x'taqsam ma' budgeting, ġifieri qed nitkellem 2018, il-response ta' min jagħmel budgeting kien 38%. So, qed naraw konsistenza għax hemm bejn il-38 ta' 2018 u l-41. Issa li ma joħroġ ċar kemm il-survey tal-OECD li għamilna, kif ukoll minn dan is-survey, kif interpretaw il-kelma budget. Huwa budget formali li tikteb fuq spreadsheet, jew huwa budget mentali. Nitkellem għalija jiena ma nagħmilx budget formali, ma nużax app, ma nużax spreadsheet, ma nagħmel mental budgeting all the time. All right, so naħseb hemmhekk hemm daqsxejn ta' klarifika li rridu nieħdu iżjed fiha.
U bħala ġemma hija importanti ħafna li nifhmu għadi għax il-budgeting huwa il-cornerstone, il-fundamental fuq xiex tibni l-edukazzjoni tal-financial capability. Jekk ġib il-budgeting ħażin, kollox se jkompli sejjer ħażin. Li huwa interessanti meta nħares lejn din is-slide, partikolarment il-sometimes jidher li d-default huwa li ma jsirx, però jien ninterpreta li f'cirkostanzi ta' periklu il-persuna bdiet budget għalfejn qed ngħid hekk. Għax hekk inħarsu lejn September fejn dak l-optimizmu li kien daħal lejn l-aħħar ta' Mejju bidu ta' Ġunju li we are past the worst. U fejn f'daqqa waħda beda tila l-COVID marrata għall-ammanti, hemmhekk tara blip towards budgeting. U l-istess f'Jannar fejn rajna incidenza kbira ta' mowt, kontinwazzjoni u hemmhekk reġgħet rajna blip. Niġu għal Marzu fejn qisu l-gvern daħħal numru ta' restrizzjonijiet u beda juhu pożizzjoni ħafna iżjed ibsa, erġajna morna default behavior. U x'juri da? Għalija juri li dementi li u din hija importanti għal-ġemma, x'aħna nerġa' ngħid, il-missjoni tagħna hija to improve financial capability biex tagħmel deċiżjoni ta' aħjar. Isu meta il-Maltese jiġi things are back to normal, dawk it-tools narmihom għandi bżonn. U din narawha f'affarijiet oħra, għandna l-istess trend fuq rainy day fund. Li tinkwitani li kif naraw iktar tard, il-maġġoranza assoluta dementi li la darba morru lura to a normal situation, whatever definition one wants to apply to that. Ma ħanissa, il-rainy day fund mhux daqshekk iżjed importanti. So, x'inhu l-impatt taw fuq behavior? Isa li despite, I mean, l-COVID force majeure ta' barra minn hawn, ġifieri nisperaw li fil-ġenerazzjoni tagħna ma narawx oħra bħala. Ġifieri jekk ma ċċaqlaqx il-behavior tiegħek force majeure bħal COVID. X'hemm bżonn biex inċaqar all behavior biex inti meta tiġi għal deċiżjonijiet finanzjarji tkun tista' tagħmelhom aħjar. And I pose a question here, għax ma nafx x'inhi r-risposta. Ir-risposta ma nafx x'inhi jiena, però jista' jkun ukoll illi behavior has been changing in terms of people fis-sens tan-nies illi jadattaw għas-sitwazzjoni u issa saret normali, allura they come back to normal behavior. Wara 12 xahar tisma' dejjem l-istess affarijiet fl-aħħar waħda issir il-normal u mhux qed nitkellem fuq il-new normal illi qegħdin nistennew illi jiżviluppa iktar il-qudiem. Dik hija il-perċezzjoni tiegħi, l-opinjoni tiegħi Franz, kumment tiegħek fuq da. Il-kumment tiegħi naqbel ma' David, mhux kompletament. Il-budgeting, il-mod ta' budgeting tista' tkun waħda formali, jiġifieri li jiena fil-bidu tax-xahar jew qabel jintemm ix-xahar nibda nippjana x'ta nagħmel fix-xahar ta' wara jew fix-xhur ta' wara. Tajjeb, u b'mod formali, jiġifieri li jien noqgħod nikkalkula x'infaqt tajjeb x'expenditure jista' jkolli jiena straordinarji li se jkolli nipprepara lihom fix-xhur li ġejjin. U dal-kalkoli, ġifieri daw huma kalkoli li normalment se jagħmilhom. Min hija huwa in budgeting mode bħala parti mill-ħajja normali ta' kuljum. Però ma jfissirx li dan mhux qed isir b'mod impliċitu. Jidher illi għaw forsi xi problema min-naħa ta' Franz? Naħseb waħal Franz jekk qed tisma'na weħilta nibgħatlek ċett. Forsi tkompli Mario. Iva, ejja nkomplu fil-kassa Monax. Okay. Tagħmel spreadsheet. Daqshekk u daqshekk.
forsi b'mod simplistiku, jiena naf anekdotali di, ġifieri di mhix xi ħaġa li hemm xi survey u rajtha f'xi survey, però għatik issib ħafna nisa li għandhom l-envelopes tajjeb ilmaw dawl. Jien naf envelopes differenti. U jitfaw xi ħaġa, it is a form of budgeting. It is a form of budgeting. Jiena naħseb ukoll dan qed jgħid huwa konfermat mill-fatt. Aħna rajna savings li żdiedu. Issa kieku n-nies mhux qegħdin b'xi mod jew ieħor jaħsbu tajjeb kif jistgħu jikkontrollaw il-finanzi personali tagħhom, jaqbgħu jonfqu bla doċċ u mbagħad jiġu fl-aħħar ta' xarbet problema. Però nafu li da ma kienx il-każ. Ġifieri il-fatt li savings żdiedu juri li hemm implicit budgeting li qed isir minn households. Da ma jfissirx li il-ġemma u organizzazzjonijiet oħra m'għandhomx ikomplu jagħmlu programmi ta' edukazzjoni tajjeb biex jgħinu l-dawk li jkun jagħmel budgeting aktar formali li jista' jgħin aktar, però naħseb li dik hija fil-verità il-sitwazzjoni. Thank you, Franz. Għal-moment li fnikem kien hemm ħin fejn tajt għandna għos li jerġa' international actor tiġi lura. Ramon, inkomplu. Mela, u mbagħad saqsejnihom f'każ ta' emerġenza jekk għandhomx fondi jew jekk għandhom fondi għal-kemm u 8% qalu għal inqas minn xahar, minn naħa l-oħra 60% qalu għal iktar minn 3 xhur. Għal darba oħra naraw li hemm varjazzjoni bejn l-irġiel u n-nisa fejn nisa iktar hemm ċans li għandhom fondi għal aktar minn 3 xhur, għax għandek 65% li qalu hekk u mill-irġiel 55%, ukoll hemm 11% tal-irġiel li qalu li għandhom għal inqas minn xahar. Jekk imbagħad naraw bl-etajiet, naraw li żgħażagħ l-inqas li għandhom imġemmajn għal iktar minn xahar, fil-fatt għandek 26% li qalu għal inqas minn xahar, meta min-naħa l-oħra dawk li huma l fuq mill-45 fl-età għandhom iktar imġemmajn. Jekk imbagħad naraw fl-aħħar 6 studji flimkien fl-aħħar wieħed l-iktar li għandhom għax għandek 76%. Hawnhekk ovvjament interessanti, trend hija pjuttost ovvja illi tilha l fuq. Abigail, taħseb li dan minħabba nuqqas tanfiq għalhekk għandhom in-nies iktar għall-emergency fund? Il-konsum bla dubju naqqas żgur. U ġifieri anke kont dan immonitorjat ċet kulħadd qed jgħid li anke forsi n-neċessità li wieħed jippjana forsi naqset waqt il-pandemija għaliex l-infiq sar ħafna iktar sempliċi. Ġifieri fejn qabel forsi kont tgħaddi bl-eżatt għax kellek aċċess għal iktar affarijiet u opportunitajiet fejn inti tonfoq. Dan issa awtomatikament jisu tranġa waħdu. Ma jfissirx però la tgħaddi din is-sitwazzjoni wieħed ħajkun f'pożizzjoni aħjar għax ma jfissirx li l-awareness tkun żdiedet. U jiena nagħmel ukoll distinzjoni mal-budgeting bejn il-budgeting kemm wieħed jibbudgetja u jippjana minn qabel u forsi hawn min jaħdem b'mod differenti li wieħed jimmonitorja l-infiq tiegħu u l-affordability tiegħu li mhux neċessarjament jippjana minn qabel imma jaħdem min-naħa l-oħra mbagħad. Meta inti jkollok inqas konsum u inti qed tonfoq inqas inti għandek iktar riżorsi li huma available għal daqstant potenzjalment tħossok daqsxejn iktar cushioned. Kieku kellha tiġri emerġenza, però ma jfissirx li la jiftħu l-airports la jkun hemm iktar opportunitajiet dak li inti qatt lura minnu u inti mixtieq ħafna minnu mhux se jiġi korreġut b'mod immedjat u l-emergency fund mbagħad mhux ħajkun hemm spazju għalija, ġifieri ma jfissirx li l-emergency fund ħabba li hemm opportunità li inti jekk jiġri xi ħaġa tista' titteppja fiha, ma jfissirx li dik ħażhomha hemmhekk. Infatti naħseb jiena hija kwestjoni ta' domanda li mhijiex pent-up demand biex ngħid hekk.
nista' nara eżempju żgħir minn naħa tiegħi, irnexxieli nagħmel appuntament biex immur laqta xahar għax kont ili 3 xhur biex aktaw f'kollox, u t-telefon fejn mort ma qatax biex jagħmlu appuntamenti għalli issa għandna ġimgħa għaddejjin qisna xjaten għalli mbagħad jerġa' jiġi kollox għan-normali. Jiġifieri naħseb jiena din hija r-realtà illi at this point naraw anke mill-kummenti kif semmew ċet illi il-savings telajn u naħseb jiena minħabba din ir-raġuni illi kien hemm limitazzjoni ta' fejn setgħu jofqu u allura issa hemm dawn il-fondi li ħajjintefqu iktar quddiem. Stefania, x'taħseb inti minn dil-perspettiva? Interessanti ħafna. Richmond fil-bidu tal-pandemija bħal da żmien sena bdiet tagħmel numru ta' surveys monitoring the emotional well-being of the nation in the context of COVID. U għamilna 8. Għadni kif battilkom il-link. There were 8 waves u interessanti ħafna illi n-numri li qegħdin naraw jikkumplimentaw ħafna in-numri illi ħarġu minn hemmhekk. Per eżempju, min kien l-iktar ikkonċernat dwar il-bżonnijiet bażiċi tal-familja. Hemmhekk rajna li n-nisa għandhom tendenza li jkollhom aktar flus. Din ir-responsabilità li jaħsbu għal bżonnijiet bażiċi tal-familja l-iktar li ħassewa kienu n-nisa. U tara wkoll differenza fl-etajiet mela n-nisa li qed irabbu bej 35 u 55 għandek żewġ age brackets hemmhekk illi dan kien l-ikbar konsern tagħhom. U allura naħseb jiena isu inti meta jkollok id-dipendenti, meta għandek nies illi ħajjiddependu fuq l-għaqal tiegħek, inti ħatkun iktar kawt u ħatkun iktar attent iktar milli iż-żgħażagħ forsi li to start with ikollhom inqas flus. Però wkoll nafu li llum sa 24 sena ħafna nies ikun għadhom jgħixu mal-ġenituri u allura għandhom il-kuxin tal-ġenituri, allura l-ftit flus li jkollhom ma jaħsbux darbtej biex jonfquhom. Il-fatt li ma kienx hawn ħafna fejn tonfoq ħlief fl-ikel mostly anke fis-supermarkets, dak ukoll ovvjament jiena stess bħala u li nagħmel il-budgeting tal-familja ukoll indunajt il-infaq tinqas, infaqt iktar fl-ikel, imma mbagħad b'mod ġenerali infaqna inqas. U allura naħseb jiena fil-prattiċità tagħha tirrifletti dan li ħireġ anke mis-survey li qegħdin naraw hawnhekk. Tajjeb, Ramon. Yes. Ukoll għamilna analiżi by marital status, employment u wage. U dak li għalet Stephanie kważi kombaċa ma daw il-riżultati għax naraw per eżempju dawk li huma married jew with partner u mingħajr kids li iktar kellhom fondi għax they more 2 months or more. Minnaħa l-oħra single living with family li nqas li kellhom to last for more than 3 months. Jekk naraw by age ukoll those under 24 li nqas li kellhom. U chances huma li those under 24 huma l-istess li huma single living with the family fl-aħħar mill-aħħar. Għandek ukoll, yes? L-għara kompli. Għara, konsanejt fuq l-employment fejem varjazzjoni bej dawk li għadmu fis-settur pubbliku u fis-settur privat. Fej dawk tas-settur pubbliku għandhom iktar minn dawk tas-settur privat. Josef, ma nafx tistax tikkummenta fuq din? Ija, u toħroġ mill-fatt li fil-waqt is-settur pubbliku u l-amministrazzjoni pubblika baqgħu għaddejjin normali, ġifieri inti kellek ħafna affarijiet essenzjali l-istarijiet, l-ilma, il-water service l-Malta, ħafna mis-servizzi baqgħu għaddejjin normali. Ħafna ħaddiema baqgħu jaħdmu mid-dar u l-paga baqgħet normali, però mbagħad għandek l-aspett li jħolli fil-privat kien hemm ħafna postijiet li jew ġew bi 3 day, jew ġew bil-4 day, jew kellhom jingħalqu, allura l-pagi tagħhom naqsu, għandna kien hemm ħaddiema li bdew jitnaqsu l-pagi between 600 u 800 euros a month. Ġifieri bil-fors li ħajkun hemm differenza bejn is-settur pubbliku u s-settur privat. Il-COVID wage supplement għad biex żammu l-xisimha, però
id-daqqa li ħadu l-ħaddiema, s-sagrifiċi li jagħmlu l-ħaddiema, huwa definittivament l-ikbar fis-settur privat minħabba li kien hemm ħafna setturi qegħdin nitkellmu aħna meta nitkellmu fuq it-turiżmu ma nitkellmux biss it-turiżmu u l-ospitalità, ir-ristoranti u l-lukandi, imma dawk is-servizzi anċelleri kollha li jingħataw lill-lukandi li dawn ġew ir-riżultati hemmhekk. Issa il-fatt ukoll li kellek ħafna ħaddiema li jew kellhom second part-time li dak ġie affettwat awtomatikament li ma baqgħux jissejħu għalih għax qed inti kont tagħmel part-time ta' waitering jew taħdem f'xi stabbiliment tal-ospitalità inti la kont magħluq musejba talik, ġifieri ġew affettwati iżjed. U wkoll il-fatt li kien hemm postijiet tax-xogħol li d-domandi minn barra bdew jonqsu anki postijiet tax-xogħol tal-manifattura li baqgħu għaddejjin normali kien hemm problemi kbar biex jiġi raw materials. Allura l-impatt kien hemmhekk ma nagħlqux, però bdew jaħdmu pereżempju bil-4 day. Jew il-produzzjoni naqset u l-ħinijiet tax-xogħol naqsu. Jew ingħataw iktar leave. Ġifieri kien hemm dawn l-affarijiet kollha li kien hemm. Tinsix ukoll li kien hemm żminijiet fejn il-ħaddiema fejn il-ġenituri tnejn jaħdmu li waħda minnhom kellha bil-fors jew wieħed jew l-oħra il-persuni kellhom bil-fors jibqgħu biex jieħdu ħsieb it-tfal li kienu qegħdin joqogħdu id-daq li kemm ma setgħux imorru l-iskola u l-edukwazzjoni kienet online kellhom jkunu għed-dar. U dawk ukoll bdew jingħataw il-COVID weight supplement li hija l-istess valur ta' 800 li huma tista' tal-bolla minnha. Ġifieri differenza toħroġ minn hemmhekk. Dan huwa punt interessanti anke kif wieħed iħares lej dawn il-figuri fis-sens tal-varjazzjoni li ħajkun hemm skont is-settur li wieħed ikun ġej fih, jiġifieri jaf il-diskrepanzi allura jirriflettu iktar f'dawk fejn qegħdin jaħdmu fis-settur. Definitivament, aħna Mario kellna postijiet tax-xogħol kif qegħdin ngħidu tal-ospitalità u tal-entertainment għalu. Però kellna postijiet tax-xogħol li ma waqfux letteralment u l-overtime. Anzi kellna problemi li l-ħaddiema kienet jgħid ma jniex bajt naħdem overtime kull jum qed naħdem l-overtime. Ġifieri anki l-fatt li inqas aħna ħdimna biex tkun matigata l-impatt li pereżempju post tax-xogħol li hemm għaxar min nies samnihom minnihom shift. U baqgħu għaddejjin kontinwament daqs kieku għaddej proċess ta' 10 min nies. Ġifieri baqgħu għaddejjin u mbagħad għandek manifattura fejn baqgħet għaddejja normali u kien hemm żieda fil-produzzjoni. Ġifieri baqgħu għaddejjin normali. Grazzi Josef ta' dak il-komment. Franz. Iva jekk jogħġbok saqt ngħid xi ħaġa fuq għad iċ-ċart, mhux tant li tidher fiċ-ċart, però sprunatni għal dal-ħsieb dwar il-faxxa t'isfel tas-soċjetà tajjeb li ġew affettwati l-aktar mill-pandemija tal-COVID. Din mhux xi ħaġa li ġrat Malta biss, min jekk inti taqra l-letteratura u l-istudji u surveys li qed isiru barra minn Malta, għandna diġà kellna sitwazzjoni wara l-kriżi tal-2008-2012 tajjeb bdiet tiżviluppa sitwazzjoni fejn l-inugwaljanzi fil-ġid u fl-incomes bdew jiżdiedu fid-dinja kollha. U anke f'Malta. Malta maħniex eċċezzjoni għal xejriet ta' del kwalità. Tajjeb. Issa il-pandemija definittivament komplet taċċentwa di l-sitwazzjoni ta' inugwaljanza. Ovvjament, in-nies li tilfu x-xogħol huma mhumiex il-professjonisti, mhumiex l-impjegati tal-gvern, mhumiex il-managers. Ikun hemm xi numru minnhom li tilfu x-xogħol, però l-maġġoranza ta' dawk li tilfu x-xogħol huma nies unskilled, tajjeb, nies li qed jagħmlu impjiegi li ma jirrikjedux tant snajja jew tant edukazzjoni, tajjeb, ħafna minnhom probabbilment kienu fil-settur tat-turiżmu, tajjeb, u allura id-daqqa għalawa daw. Għandek is-single mothers. Is-single mothers. Kellek single mothers li anke minħabba s-sitwazzjoni li għandhom tfal żgħar, tajjeb, imorru jagħmlu xogħol part-time. Il-probabilità li daw ikunu tilfu x-xogħol part-time tagħhom. Ġifieri rridu naraw is-sitwazzjoni ta' dawn in-nies
Okay, biex naraw kif se nindirizzaw l-inugwaljanza li qed tinħoloq fis-soċjetà, tajjeb, u kif ngħinu daw in-nies naqalawhom mill-faxxa fejn qegħdin. Daw hemm eluf minnhom fid-dinja kollha u miljuni minnhom, ġifieri u jekk wieħed jaqra anki il-ħsibijiet ta' gvernijiet differenti, tajjeb, meta jippubblikaw, ċerti gvernijiet diġà ppubblikaw il-post-COVID strategy tagħhom. U waħda mis-central planks tal-istrateġija tagħhom hija il-social pillar. Ġifieri ħafna drabi qed nitkellmu dwar resumption of economic growth. Okay, fine, but for who? Ġifieri jiena naħseb jekk se jkun hemm resumption of economic growth, jiena ikun jien l-ewwel li nipprova nindirizza huma propju il-faxxa ta' taħt. U din ukoll fija ċertu sens ekonomiku. Ġifieri il-faxxa ta' taħt hija l-faxxa tas-soċjetà ta' households li l-inqas ifadlu. Ġifieri daw il-ftit li jaqalaw se jonfuh. Tajjeb, mela jekk se jonfuh se jiġġeneraw l-attività fl-ekonomija. Jekk jiena nkompli ngħini jew inkompli niffaċilita is-sitwazzjoni ta' qed jaqla 50,000 euro jew 70,000 euro jew 90,000 euro, tajjeb, il-probabilità li dan ħafna minn dawk iż-żidiet se jfaddalhom. Għaliex huma n-nies li aktar ifaddu fis-soċjetà. Mela mhux se jippumpjaw flus fl-ekonomija. Relattivament qed nitkellem għax ovvjament minn se jiżdied 20,000 jew 15,000 se jkollux jonfoq. Però ma jfissirx se jonfoq 13,000. Mentri jekk jiena nagħti 15,000 euro lil xi ħadd li qiegħed fl-agħar pożizzjoni fis-soċjetà, il-probabilità li se jonfoq 13-14,000 euro minnhom, jekk mhux il-15 kollha. Ġifieri dinha jien naħseb hija daqsxejn ta' konondrum biex nusa l-kelma Ingliża, tajjeb li wieħed irid jara u jipprovdi għalija fil-istrateġija tagħna post-COVID. Definitely. Ramon, inkomplu. Has your financial situation improved over the past 3 months? U il-maġġoranza jisu 2 minn kull 3 qalu li baqgħet l-istess, għax għandek 62%. Il-varjazzjonijiet bejn l-irġiel u n-nisa huwa minimu hawnhekk marginal. Għax dawk li qalu no deteriorated females huwa 22%, waqt li males huwa 18%. Jekk imbagħad tara s-sitwazzjoni madwar l-aħħar 6 studji li għamilna, kull wieħed jidher li jisu baqa' l-istess għalkemm hemm varjazzjonijiet ma dak huwa l-ogħla percentaġġ. U l-varjazzjoni żdiet bejn 53% f'April tas-sena l-oħra u 62% din id-darba. Dil-graf li rreferejt għalija ftit ilu, fejn wieħed jara illi dawk il qegħdin jgħidu they've experienced an improvement, jiġifieri dik il-graf fil-ħamra, l-ewwel ħadet daqqa, jiġifieri qisu mal-ewwel xokk tal-COVID, u mbagħad kompla dejjem qisu tiela l fuq. Taħsbu jien l-opinjoni tiegħi għadha, jiġifieri naħseb illi n-nies draw iċ-ċirkostanzi u dew ikunu iktar ottimisti, forsi ma nafx. X'taħseb, Franz? Is it a behavioral adaptation, jiġifieri? L-nies huma aktar ottimisti jidher xar mir-riżultati li anki diġà rajna. Issa int għandek sitwazzjoni fejn il-flus available għall-emerġenza, il-percentaġġ ta' nies li għandhom flus available għall-emerġenza żdied. Tajjeb. Però u l-savings żdiedu konsegwentement. Però għad għandna sitwazzjoni fejn m'hawnx infiq biżżejjed fl-ekonomija. Okay? L-aktar li jidher li m'hawnx infiq huwa fuq il-durables. Ġifieri in-nies qed jonfqu l-iżjed fuq dak li huwa essenzjali għal-ħajja ta' kuljum. Okay? Da jaffettwa wkoll, by the way, nerġa' naqbad mal-intervent li għadni kif għamilt fuq
l-isken il-faxxa tas-soċjetà li qiegħda l-isfel ekonomikament. Tajjeb? Daw qed jonfuq l-aktar fuq l-ikel u fuq utilities. Tajjeb? Issa, meta tqis li l-inflazzjoni f'Malta, però mhux f'Malta biss fid-dinja kollha, tajjeb, hija l-aktar fil-prezzijiet tal-ikel. Jiġifieri din hija l-faxxa t'isfel tas-soċjetà ħadu double whammy, setgħu spiċċaw bl-impjieg. Tajjeb, qed ikollhom ħarsu iżjed għall-ikel. Tantu hekk li minn parti oħra tas-survey joħroġ li n-nies x'talmu mill-pandemija talmu jixtru prodotti bi prezz inqas, tajjeb, u talmu wkoll ma jaħlux. Għaliex ma jaħlux? Għaliex jekk għandek pressjoni, tajjeb inti l-budget tiegħek mhux se jservi, trid toqgħod attent ma tixtrix żewġ ħobżiet u tarmi waħda u nofs minnhom, jew tarmi waħda minnhom. Okay? Ġifieri li rridu naraw hija dik, issa mbagħad għandek il-durables għadhom kif għadd il-beħ tagħhom għadu baxx. Tajjeb, u anke meta n-nies ġew mistoqsija jekk mhux se jonfqu għadhom reluctant ħafna li jonfqu. Minkejja li għandhom is-savings għadhom reluctant li jonfqu. Ġifieri jiena naħseb hemm ċertu ambivalenza fl-attitudni tan-nies bħalissa qegħdin f'mument daqsxejn qed tifhem ġifieri hemm ċertu ottimiżmu, però mhuwiex tat-tip li dak li jkun jgħid okay, issa back to normal. Però fil-fatt, Franz, naraw iktar il-qoddim, dawk li qegħdin jgħidu li now is the right time for major purchases has been trending up. It-trend hija l fuq ukoll, ma jfissirx li attwalment qegħdin jixtru imma qisu għalhekk jien qiegħed dejjem immur lura għal ħsieb isma' di saret normali, isek meta ġejt right stressful situation u terġa' tibda taħdem hekk. Ma nafx, ma tantx nista' nispjega, ma naf Stefania forsi mill. Fil-fatt, forsi nista' norbot ftit mal-emotional well-being u l-emotional perspective tagħha din, għaliex dil-graf tirrifletti again il-graf li rajna aħna. Inizjalment, in-nies irreaġixxew b'sens ta' paniku. Mela għandek ħafna unknown, dan il-virus ma nafux x'inhu, ma nafux kif jista' jaffettwana, ma nafux kif ħanipproteġu lilna nfusna. U t-telefonati li konna qegħdin naraw kienu ta' ħafna ansjetà u paniku. Nies li ma jafux kif ngħidu bil-Malti fejn ħajibdew jagħtu rashom. U dik l-insecurity li qegħdin naraw hemmhekk, speċi inti tibda tara kollox iswed. Mela issa ħanitlef ix-xogħol, mela issa mhux ħajkolli biex niekol, rajna wkoll isu il-zoom għal ġol supermarkets, ittik sensazzjoni ta' doom, in-nies kienu qed jaraw kollox iswed. Imbagħad il-bniedem huwa reżiljenti. Jiġifieri ma jdumx wisq ma jaddatta. U l-fatt li inti tibda tara l-affarijiet bi ftit iktar realizmu tgħinek biex anki tadatta anki għal sitwazzjonijiet li jkunu diffiċli over the long term, imma il-bniedem jibda li jirrealizza li wara kollox mhux ħażin daqskemm immaġinajt. U dak naħseb jiena li qegħdin naraw hawnhekk. Kien inti mbagħad qed titkellem fuq speċi now is the opportunity to make a big expense. Dik ma nafx jekk tidħol fiha aktar il-qudiem norbtuha wkoll mas-sens ta' in-nies issa huma COVID tired. Aħna qegħdin naraw COVID fatigue issa, m'għadniex anzjużi imma n-nies saru iktar isu għandhom elementi ta' depressjoni, għajjew is-sitwazzjoni u għandhom seba' miġġen biex igawdu ftit, biex jagħmlu xi ħaġa li jieħdu gost, biex forsi jixtru oġġett illi ma setgħux jixtru qabel, forsi jmorru dik il-vaganza, u allura huwa mod ukoll kif inti
something to look forward to. Ikollok xi ħaġa li tik dik it-tama li għada ħajkun aħjar. Tajjeb, Ramon. Yes. Sejnijom fuq il-futur x'jaħsbu, do you think your financial situation will improve over the coming 3 months? Għal darba oħra l-maġġoranza 65% ħasbu li ħajbqa l-istess u għandek 16% li qalu don't know għax dik l-element ta' inċertezza. Ma tantx kien hemm varjazzjonijiet bejn males u females hawnhekk. Mbagħad meta nanalizzaw is-6 studies flimkien naraw il-fluctuations fejn dawk li qalu don't know, fejn naħseb dak huwa l-ikbar fluctuations, u dawk li huma li qalu li ħajbqa l-istess naħseb kien iktar għolja għax huwa ta' 65% u ftit varja bejn studju wieħed u ieħor f'Novembru kien l-inqas fejn kellek 52% li qalu baqa' l-istess. Hawnhekk naħseb jiena kif qiegħed nara jiena għandna sitwazzjoni mela fejn il-flus fil-banek żdiedu, ma kienx hemm fejn forsi wieħed jonfoq dak li jrid mill-qed tgħidilna Stefania n-nies forsi qegħdin iħarsu l-qudiem meta issa ħajkunu jistgħu jonfqu xi ħaġa ħalli jħossuhom aħjar or whatever. Abigail, min-naħa tal-membri tagħhom. Will this pent-up demand biex ngħidlek d-domanda li qiegħda lesta biex tisplodi ħanajtek kif ħanuża din il-kelma. Ħatkun biżejjed għal-settur tal-kummerċ se jkunu ikomplu fl-operat tagħhom la darba jieqa fis-supplement l-għajnuna tal-gvern mill-COVID? Mela, ovvjament il-negozji huma nies bħalna, ċittadini bħalna, jiġifieri l-istess mod is-sentiment tagħhom jirrifletti hemm livell ta' inċertezza, ma jafux eżatt se jiġri, però ovvjament xi ħaġa li naraw ħafna fin-negozji jkun hemm element kbir ta' hope li ġebdet iktar mill-lakstu at this stage, imma dejjem ikunu looking forward għandhom dak il-fighting spirit li ħajaraw żmien aħjar. Aħna ovvjament f'riflessjoni ta' dak li jkunu qegħdin jaraw u jantiċipaw il-membri aħna nkunu qegħdin nagħmlu x-xogħol tagħna. Ir-raġuni għaliex aħna din ninsistu ħafna fuq il-vouchers għal-retail pereżempju biex joħorġu kemm jista' jkun malajr huwa għaliex nafu li l-konsum ħajdum ma jirpilja. Kif qal sewwa Joe Gerada fiċ-chat, bħalissa it is the message on the media u kull imkien u nifhimha ħafna din hija ta' caution. Jiġifieri rilax bil-mod. Ħadd ma jrid li kulħadd imur jikkonkorri bl-għaġla għax ovvjament hija parti mill-istrateġija rilax gradwali nimmonitorjaw x'jiġri wara ġimagħtej u mbagħad naraw nistgħu niftħu biċċa oħra. Però il-konsum ħajdum daqsxejn ma jirpilja hija parti mill-istrateġija sfortunatament kemm jistgħu jifilħu għaliha din id-dewmien in-negozji hija question mark kbira. In-negozji waslu sissa hemm ħafna li waslu sissa qas jafu kif waslu sissa, kieku qalulhom last year li kienu ħajdumu daqshekk kienu naħseb jaqtaw qalbhom ħafna aktar malaj. Jiġifieri letteralment waslu għax mxew ġurnata b'ġurnata, ġimgħa b'ġimgħa, xahar b'xahar, u jaraw kemm jistgħu jifilħu iktar. Ovvjament hemm ħafna question marks. Bħalissa li nafu żgur li ħajkun hemm is-sostenn min-naħa tal-gvern, hemm ħafna li bħalissa diġà bdew jistaqsuna isma' l-weight supplement sa meta ħaddum iktar issa nafu li għandna l-weight supplement garantita sal-aħħar tas-sena. Ġifier diġà qegħdin inħarsu sal-aħħar ta' Diċembru, però hemm setturi li mhumiex se jkunu qegħdin jirpiljaw daqshekk malajr jieħdu iktar fit-tul għax in-natura tax-xogħol tagħhom mhuwiex kompatibbli mal-COVID. Huwa essenzjali li nżommu l-għajnuna tal-gvern hemmhekk, l-għajnuna bażika tal-gvern hemmhekk biex nippruvaw nżommu n-negozji għaddejjin. Naraw relazzjoni kbira ħafna fuq l-importanza fuq il-weight supplement, issa meta wieħed jifhem il-weight supplement x'inhu, il-weight supplement huwa għajnuna li jingħadda
b'mod transitorju lin-negozju biex jingħadda lill-ħaddiema. Imma kemm in-negozji ma jridux jitilfu l-ħaddiema għax dawn ilhom magħhom ammont ta' żmien twil. Kemm jafu li mhumiex se jkunu jifilħu iħallsuhom dak l-ammont li ġej mill-gvern allura 99% jispiċċaw jitilfuhom u ovvjament huma they are hoping for better days to come soon u jekk il-kumpanija tiżarma mill-impjegati dawn mhumiex se jkollhom min jaħdmu. Jiġifieri whilst hoping for better days u nippruvaw ninċentivaw daqsxejn il-konsum għax daqsxejn ċaqli għandna bżonn għax bħalissa għandna l-affarijiet qegħdin very slow. Id-daqsxejn economic movement li għandna bħalissa huwa tal-bżonn biex ngħidlek għax kienu magħluqin għal ammont ta' żmien ċertu areas ekonomiċi u inti għandek bżonn tmur tibdel, inti għandek bżonn tagħmel daqsxejn maintenance tiegħek innifsek. Imma l-bqija għadu daqsxejn very low il-konsum, jiġifieri għandna bżonn nixċaqilqu ftit, in parallel hemm bżonn li jkomplu għaddejn dawn l-għajnuniet li qed jagħti l-gvern biex inżommu il-negozji afloat. Josef, mill-perspettiva tal-ħaddiema biex ngħidlek tal-labor market nafu li l-unemployment żdied jekk jidher li sew l-aħħar statistika ta' frat jidher li kien hemm żieda ta' xi 2500 ruħ bħala unemployed fuq is-sena l-oħra. Il-labor market huwa ggarjat biex ngħidlek jerġa' jirpilja fis-sens li ikun parteċipi in an economic resurgence jekk l-affarijiet jiġu sew, jew hemm ħafna nies li ħarġu mis-settur tax-xogħol bħal forsi foreign workers li issa mhix ħajkun hemm din id-disruption. Mela, żewġ affarijiet. Naħseb is-survey jekk jkolli niddiskrivih f'qawl Malti kien erba' u sorra meta niġi bżonn. Ġifieri kulħadd huwa hopeful, però everyone is cautious. Inġemma ħalli nonfoq imma ikolli ġar riserva għalli jista' jinqala. Issa, kif qalet ukoll Abigail, is-sitwazzjoni kienet kieku xi ħadd qal di għandna sentej biex noħorġu minnha, ħafna kienu jaqtaw qalbhom, kienu jaraw twal. Il-fatt li kienet maqsuma biċċiet u ġieli kien hemm in-numri tajbin, ġieli kien hemm in-numri ħsiena, u ġieli kien hemm affarijiet fis-sajf li bqajna noħorġu normali, jew li ma bqajniex noħorġu normali ma bqajniex immorru l-istess postijiet għax ġifieri aħna mis-survey li għamilna l-membri. Il-membru jekk kien imur jikol f'restorant four-star u ma beda joħroġ imur pizza, ma baqa' joħroġ xorta. Jew skoprejna attivitajiet li bdejna nagħmluhom fil-familja li qabel konna nsejnihom li mhux bil-fors noħorġu barra ma nistgħu nitlu mal-familja. Ġifieri bdejna niskopru affarijiet li konna ngħixu fil-ħajja ta' qabel. Li bdejna nagħmlu. Ovvjament is-sitwazzjoni fix-xogħol dejjem kienet waħda ta' tħassib minħabba l-fatt li ma nafux se jiġri għada u li aħna peress li għandna ekonomija miftuħa tara inti li x-xogħol minn barra, l-ordnijiet minn barra, it-turist li ħajġi minn barra, inti ħatuħu daqqa ma jiddependix kollox mis-suq intern. Nafu biċċert anke mill-mistoqsijiet li kien hemm parlamentari li kien hemm diversa ħaddiema third country nationals li ġew ripatrijati jew li telqu minħabba li naqas ix-xogħol. Ġifieri jiena barra li nara il-mod tal-qatt nara wkoll dawk li huma gainfully occupied kemm kienu u jekk żidux jew naqsux. Issa kien hemm sentiment li kien hemm ħafna meta ġie minħabba l-COVID kien hemm ħafna ħaddiema li ma kinux irreġistrati u ma kinux irreġistrati mal-Jobs, imma kienu irreġistrati mad-Dipartiment tat-Taxxa u tas-Servizzi Soċjali u ġew irreġistrati, ġifieri l-impatt ma kienx daqshekk, però l-qadet jiżdied u issa bdejna diskussjonijiet biex naraw il-lukandi kif ħajtfu. Tinsiex inti kellek ħafna lukandi li ma kellhomx pereżempju il-cleaning brigade tagħhom ma kienx impjegat direttament, kien impjegat tal-kontratturi. Allura u daw telqu għax ħafna minnhom il-postijiet tax-xogħol kien hemm ħafna postijiet tax-xogħol li kull ma għamlu kienu isma' tibatlix iżjed minn għada 30 cleaner imma tibatli tnejn jew biss jew tibatli xejn għax se nuża tiegħi il-qaddiema tiegħi jagħmlu xogħol jkunu flessibbli fix-xogħol tagħhom. Issa bdejna diskussjonijiet ħanaraw kif il-lukandi li ħajbdew jiftħu u r-restoranti li kif ħajbdew u kif ħajjiġu menjati. Ġifieri bħalissa għandna postijiet tax-xogħol li għandhom bżonn għandna grupp ta' lukandi aħna li bħalissa għandu bżonn 300 ħaddiem biex jimmenja u m'għandux
m'għandux ġifieri għaddejjin diskussjonijiet ukoll mal-gvern biex naraw kif ħanġibu mal-Jobs Plus biex inħarġu u naraw minn fejn ħanġibu tal-ħaddiema. Dejjem però issa speċi li qed jingħata l-vaċċin u qegħdin naraw li f'Ġunju ħajinfetaħ kollox, naħseb anki trend qed turi li l-preokkupazzjoni dejjem nieżla l-inkwiet li kien hemm u qed tiżdied iktar il-fiduċja li l-affarijiet jiġu normali. Dejjem bħala poplu dejjem cautious, dejjem noqogħdu attenti li rridu li mhux inkunu over hopeful, imma turi li trend qed tikber il-fiduċja għaddejja u l-nies li qed jaħsbu li ħad deteriora s-sitwazzjoni qed jaraw li fl-aħħar hemm xaqta dawlu li s-sitwazzjoni ħad tibda timprovja kemm minħabba li n-numri huma niżlin kif ukoll il-restrictions jidderu li ħadmu u li l-vaċċin, il-rollout tal-vaċċin hija waħda b'saħħitha u qegħdin naraw li l-popolazzjoni ta' Malta qed tiġi iktar protetta u fejn rajt minn għalija ma nafx ċertu x'konna TSD ma' Abigail sħab soċjali fejn Malta fil-pajjiżi l-oħrajn kien hemm iktar li Malta il-Maltin u miktar anzjużi li jieħdu l-vaċċin minn pajjiżi oħrajn tal-Unjoni Ewropea. Xi ħaġa li tgħin biex isma' kulħadd irid jerġa' jiġi normali biex ingawdu l-ħajja li konna ngawdu. Frans, ilek bidek mollija. Iva, irrid ngħid xi ħaġa b'segwitu għal dak li qal Josef ftit ilu. Għadni kif taħt l-istatistika ta' industrial production. Tajjeb, l-aħħar li għandna available huma frar, ta' Marzu għadha ma ħarġitx. Però jekk inti tikkumpara is-seasonally adjusted, ġifieri tneħħi l-varjazzjoni staġjonali biex tara il-basic trend x'inhi, wieħed jara li it-tnaqqis li kien qed ikollna fl-importazzjoni ta' intermediate goods u ta' capital goods, tajjeb, naqset ħafna. Per eżempju, bejn jannar naqset 4% fuq is-sena ta' qabel. Fi frar naqset biss 0.8% fuq is-sena ta' qabel. Ġifieri ħafna drabi wieħed irid jara trend. Anke aħna meta semmejna l-qatt, naħseb aktar milli noqogħdu ngħidu kemm hemm qatt komparat mas-sena li għaddiet, irridu naraw minn xahar għal xahar x'qiegħed jiġri fil-qatt. Għax dak li juri t-trend għall-futur, u aħna qed naraw li l-qatt minn xahar għal xahar, tajjeb, qiegħed jonqos. Qiegħed jonqos, tajjeb. L-istess ħaġa kif għadd għandek fl-industrial production, jiġifieri goods intermediate jissejħu mill-NSO, tajjeb, u internazzjonalment, huma l-oġġetti li qed timporta l-industrija biex tkun tista' timmanifattura xi ħaġa. Tajjeb, u qed naraw li qed tnaqqis kważi ġie fix-xejn issa, kważi ġie fix-xejn, issa se jibda jiżdied. Allura dawn huma kollha dak li jissejħu mill-ekonomisti leading indicators. Il-qatt mhuwiex leading indicator, il-qatt għax ġara xi ħaġa qabel. Qed tifhimni? Mentri dawn huma leading indicators li qed insemmi, kif qed tippreparawha l-industrija. Tajjeb, primarjament għall-manifattura, però anki industriji oħrajn. Tajjeb, għall-futur, jekk huma l-ordnijiet m'għadhomx ikkanċellawhom, jekk qed jibdew jiżdiedu il-volum ta' ordnijiet, ifisser li l-industrijalisti, tajjeb, min qed jimmanifattura jew min qed jagħmel negozju, tajjeb jista' jkun tal-ħanut ukoll normali. Tajjeb l-importatur li jissupplixxih bl-oġġetti. Da ifisser li qegħdin issa in a mode fejn qed jaraw li ħirġin mill-pandemija, ovvjament di wieħed jillinkja wkoll mal-vaccination rate, okay? Għandna vaccination rate l-ogħla fl-Ewropa kważi issa l-ħana, jiena naħseb illum ir-rata illum x'in toħroġ il-statistika se naraw li r-rata ta' vaccination tagħna tajjeb qabżet il-dik tar-Renju Unit. Li fl-Ewropa l-aħjar pajjiż kien ir-Renju Unit. Tajjeb, però Malta illum naħseb li se nkunu biżnihom fil-persentaġġ. Bdew ġimagħtejn qabel. U huma bdew ħafna qabilna jerġa', aħna bdejna ħafna warahom. Ġifieri dawn huma kollha wieħed irid jara ħafna aspetti biex jipprova jindovna biex ngħidlek it-trend x'inhi. Jiena naħseb li t-trend hija għall-aħjar. Ovvjament ma jfissirx li ma hemm problemi. Kif qal Josef, jew kif qalet Abigail, il-problemi
għadhom hemm wieħed irid jindirizzhom. Però naħseb we're on the right track. Thank you, Franz. Ramon, inkomplu. Analizzajna. Mux ħażin u qegħdin il-ħin dal-waqt jgħaddi. Analizzajna daw ir-riżultati by age u education. Interessanti li naraw li żgħażagħ dawk li għandhom 24 sena u inqas kienu iktar ottimisti. In-naħa l-oħra dawk li għandhom 25 u 34 sena kienu l-iktar pessimisti. U fejn jidħol edukazzjoni interessanti li f'201 dawk li għandhom edukazzjoni terzjarja kienu iktar ottimisti milli kienu is-sena l-oħra. Stefania, minn dak li tirċievu intkom bħala kol sal-għajnuna biex ngħidlek. Hemm differenza, hemm daw id-differenzi? Aħna isu l-ewwel nett id-data tagħna hija anonima. Allura ma jkollniex sakemm xi ħadd ma jtinix id-dettalji ma nkunux nafu isu x'livell ta' edukazzjoni għandu u hekk. Ovvjament, jekk inti għandek livell ta' edukazzjoni illi jiftaħlek aktar avenues u għandek aktar opportunitajiet u forsi inti aktar flessibbli fil-għażliet ta' xogħlijiet li tista' tieħu u tista' tagħżel, hemm ċans kbir li inti ħatkun ftit iktar ottimist milli jekk huwa persuna illi forsi għandu ħiliet li huma speċifiċi ħafna u li jekk jitlef post tax-xogħol marbut ma' dawk il-ħiliet speċifiċi, l-għażliet li ħajkollu ħajkunu ħafna iktar limitati. Allura inti employability skills, the flexibility, ħadd li huwa gradwat jista' jagħmel xogħol ta' livell ta' edukazzjoni inqas, però bil-kontra ma taħdimx. Allura n-nies li għandhom livell għoli ta' edukazzjoni għandhom tendenza li jkunu ftit aktar ottimisti. Anki forsi minħabba li il-pagi huma aħjar jekk inti għandek kwalifika aħjar u jekk tkun bil-għaqal ikollok ftit iktar isu xi ħaġa fuq ix isserraħ moħħok, xi ħaġa taħt rasek. Allura inti il-feeling tiegħek ikun ħafna iktar sikur. That makes sense. Thank you, Stefania. Ramon. Yes. Mela, mbagħad saqsejnihom l-infiq tagħhom ta' kuljum fejn jidħol ikel, entertainment, fl-aħħar 3 xhur jekk żdiedx baqax l-istess jew naqas. U għandek 42% li qalu naqas. Mbagħad analizzajna bl-etajiet u naraw li varjazzjonijiet bejn l-etajiet fejn għandek 17% ta' dawk li għandhom 18 to 24 li qalu increased as opposed to 25% ta' dawk li għandhom bejn 35 to 64. Mbagħad analizzajna l-aħħar 6 studies flimkien u hawnhekk ukoll għandek fluctuations mhux ħażin bejn studju u ieħor. U fl-aħħar studju li sar f'Marzu ġifieri xahar ilu għandek 42% li qed jgħidu li naqas. U dan żdied konsiderevolment meta fl-aħħar survey ta' qabel f'Jannar kien 23%. U naħseb dan jikkompaċċja wkoll ma' lockdown li kellna dal-aħħar u xek. Naħseb dan kien rifless ukoll f'dak li esperjenzaw il-membri tagħhom Abigail u xek. Meta jkun hemm żieda fil-każijiet, meta jkun hemm developments relatati mal-COVID, dejjem jaffettwa il-capability tal-persuna kif tonfoq, kif tieħu d-deċiżjonijiet tagħha li jinkludi wkoll li raw il-membri tagħna. Issa ovvjament qegħdin nitkellmu li f'dak iż-żmien ammont sostanzjali mill-ekonomija kienet magħluqa wkoll, ġifieri wieħed irid jieħu dik into consideration. Thank you. Franz, trid tikkommenta xi ħaġa? Le, mhux le. Qed nara jdejk mollija ta'. Sorry, ħallejta mollija. Okay. Komplu Ramon. Iva,
Yes, taħseb li issa ħin opportun li tagħmel major purchase u għandek kważi nofs il-poplu li għadu qed jgħid li le għax għandek 47%. U għall-ewwel darba rajna varjazzjonijiet bejn ir-reġuni fejn l-iktar ottimisti kienu dawk li għodu fis-Southern Harbour fejn għandek kważi 47% li għalu iwa meta l-average huwa 32%. U meta analizzajna d-domanda across the 6 surveys, naraw li wara Settembru dawk li qed jgħidu iwa jistgħu żdied għandek constant trend il fuq. Minn 23% Settembru issa tela għal 32% fl-aħħar survey. Din naħseb ġa kommentajna fuq dan il-fatt, nistgħu nkomplu Ramon naħseb. Inna xirek iġġemma fl-aħħar 3 xhur, 63% qalu iwa, 37% qalu le. U hawnhekk iktar irġiel nexxierhom iġġemmaw milli nisa. Għandek 8% variance. Darba ħarġet statistika favorina l-aħwa, jiġifieri. Bil-fors naħseb Mario x'aħna ma mmorrux nisbaw id-dwiefer. Naħseb laqas tagħmlu x-xirja il-supermarket. Tiġġeneralizzax. Mir-riċerka tagħna dik ħarġet qawwija ħafna. Il-responsabilità tal-familja taqa' predominantly fuq in-nisa. Fil-fatt biex inżid naqra wkoll mal-qal Stefani u ndejqitna ħafna xina dejjem ngħid ir-responsabilità dejjem tal-ġenituri, ma nsemmix l-om jew il-mistier, dejjem il-ġenituri, xina għaddejna minna u kont nemmen li saru avvanzi kbar da, però mal-pandemija meta din id-diskussjoni meta it-tfal mhux se jmorru l-iskola, awtomatikament kulħadd beda jgħid l-om. U xi ħaġa li tweġġani ħafna biex imbagħad naqqas kollox mal-qal Franz u qal Stefania, però ħafna nies kienu qed jaraw il-ħarġa li supermarket bħala ħarġa u jmorru puliti ġifieri għax ma kienx madar iżjed fejn imorru, ġifieri kulħadd kienet imur għall-supermarket u jdumu għaddejjin, ġifieri anki il-mami tiegħi. Il-mami tiegħi li bdiet ngħidilha toħroġ u les kemm sejru tas-supermarket. Tgħix waħdek ma għandix jafajf, għandix xejlek jiena li m'hemmx għalfejn. Ma kulħadd il-ħarġa saret is-supermarket għax huma biss kien fadal miftuħin. Ekku, verissimo. Nixtieq inżid punt żgħir ma' dan li qegħdin tajdu. Mhux għax jiġifieri ġiet waħda favur l-irġiel ħa nipprova ndawwarha bil-kontra. Il-kapaċità li wieħed seta' jfaddal iktar hija relatata mal-inkam. Li n-nisa ħabba li tradizzjonalment iktar għandhom responsabiltajiet relatati mal-familja, ikollhom iktar career breaks, idumu iktar ġieli biex jiżviluppaw fil-karriri tagħhom u allura bħala livell ta' paga ikun on average daqsxejn inqas minn tal-irġiel. Allura din nitkellmu not on equal terms as well hemmhekk. Ġifieri l-irġiel kellhom iktar ikunu jistgħu ifadlu. Biex inkompli ma' punt li qalet Stefania, aħna bħala ġemma llum il-ġurnata għandna kważi 17,000 like. 85% minnhom huma nisa. Bl-age group bejn 30 u 45. Which is perplexing to a part. I mean, din hija xi ħaġa li nixtiequ nifhmu ħafna iżjed aħna għalfejn. Għax jekk il-CFO biex ngħidlek għadha l-mara, dika tinfluwenza ħafna kif qegħdin ngħaddu l-messaġġi aħna lil min għandna ngħadduhom and all of that. U hawnhekk nixtieq ngħid li jekk hemm fost in-nies li jipparteċipaw xi ħadd li jaħdem magħna biex nagħmlu riċerka biex nifhmu iżjed dan ir-representation, nieħu pjaċir jekk tapproċċjawna. Tajjeb, Ramon?
Hawnhekk ukoll meta naraw l-aħħar 6 studies naraw there's a constant gradual increase over the studies ta' dawk li qalu li they had managed to save. Kemm tinkwieta fuq il-finanzi tiegħek futuri għandek 44% li jgħidu li jinkwetaw, li minnhom 14% li jgħidu jinkwetaw ħafna, u mbagħad meta analizzajna bletajiet jittareta li tinkwietaw ma' dawk ta' 35 u 44 u l-inqas ta' dawk li għandhom 65 fleta u iżjed. Older age group. Naħseb din torbot ukoll ma' dik li qalet Stefani iktar kmini. Meta naraw is-sitt studji flimkien kien isu niżla bejn Novembru u Jannar u issa reġa' vera tiela ftit dak il-percentaġġ. Do you have a retirement pension plan over and above that provided by government? U 21% qalu iwa u dan baqa' konsistenti tul l-istudji kollha. Minn dawk li m'għandhomx, dawk li għandhom interess li forsi jagħmlu huwa 7% u matul l-istudji kollha li għamilna dejjem kien bejn 6 u 10% li qalu li għandhom interess, xi ma tantx kien hemm dawk il-varjazzjonijiet. How knowledgeable do you consider yourself to be with respect to money matters? U għandek isom ftit iktar minn nofs, 56% li jħossuhom li huma knowledgeable, jew very jew quite knowledgeable. Fil-bidu jien għamilt aċċenn ukoll illi il-mod ta' kif wieħed meta wieħed ma jkunx jaf jimmaneġġja flusu sew jaf ikun sors ta' stress, jaffettwa l-well-being u jaffettwa anki il-ħaddiem fuq il-post ta' xogħol. Abigail, taħseb li min-naħa tas-settur tal-employers għandu jkun hemm iktar investiment fi programmi ta' training għal personal financial management għal ħaddiema tagħhom, pereżempju barra minn Malta naf pereżempju l-Amerika għandek korsijiet illi kumpaniji jagħmlu għall-impjegati tagħhom li jkunu online jistgħu jaħduhom x'in iridu, oħrajn pereżempju għall-istudenti f'università anki pereżempju kif jimmaneġġjaw id-dejn tagħhom. Taħseb li din hija xi ħaġa li l-employer Malti għandu jidħol fiha? Naħseb li jekk kellna nħarsu liha fi spazju ta' improvement u kemm kieku wieħed għandu xi gwadanja, naħseb li żgur hemm spazju żgur hemm gwadanj. Avolja 56% qegħdin jgħidu li jħossuhom għax di it is based on perception, però dejjem qegħdin nitkellmu money matters qegħdin noħduha li inti kapaċi jissek timmaneġġja l-finanzi tiegħek. 44% u li anke ġieli telet 50% iħosshom li mhumiex kapaċi, mhumiex knowledgeable biżżejjed. Li dik turi li kemm hemm potenzjal u kemm possibilment hemm interess. Issa id-diffikultà tagħna tiġi meta inti tkun kumpanija ta' ċertu daqs, inti jista' jkun tista' tpoġġi ċertu risorsi available, però meta inti tkun kumpanija ta' daqs iżgħar, inti li tista' tkun dak il-link bejn l-impjegat u li tiffaċilitalu il-pass biex jieħu din l-informazzjoni. Jiġifieri jekk ikollna ammont ta' tools li huma available li nistgħu ninkoraġġixxu lill-employers jagħmlu available lill-impjegati tagħhom ħalli anke ma tidħolx ċertu strutturi li huma daqsxejn riġidi u b'effetti l-bot minn dak li wieħed jixtieq għax imbagħad isma' dan ħajjiġi parti mill-ħin tax-xogħol tiegħi jiena ħanitħallas għalih u tidħol f'dal ħafna komplikazzjonijiet. Li dan irid jibqa' xi ħaġa li jisma' dan qed isir barra r-remit tax-xogħol. U għal well-being tiegħek u jkun qed jissapportjak min-naħa tal-employer li jagħmlulek available li forsi jagħmlulek available bil-mod li inti tkun tista' taċċedi għalih.
Mal-ġemma aħna din naħdmu fuq program li ħanippruvaw namlu ċertu informazzjoni available at employer level at this stage and at self-employed level, għax nemnu wkoll li fuq li għattinti Mario, naħseb li l-employer u il-business owner l-ewwel għandu jkollu ċertu knowledge biex ikun jista' jifhem kemm importanti li għaddi dan il-knowledge ukoll lil ħaddiema tiegħu jkun jista' jigwidhom. Ħafna mid-drabi il-business owners ikunu daqsxejn point of reference. Jiġifieri jekk ikun hemm ċertu lack of knowledge, jekk ikun hemm ċertu nuqqas min-naħa tal-employer jew inkella spazju min-naħa tal-employer fejn dan jista' jimprovja, huwa ħafna inqas likely li ħajkun jista' imexxi lill-impjegati tiegħu f'dik id-direzzjoni. Fil-bidu Josef għal binar ma jagħmel reklam għal Mental Health Toolbox jew ma nafx eżattament x'ismu il-programm tagħkom Stefania, però Josef tara pereżempju lok li jkun hemm xi ħaġa simili imma mill-aspett finanzjarju ta' kif wieħed jimmaneġġja l-finanzi tiegħu għal ħaddiema li jista' Definitivament, naħseb il-financial literacy hija importanti, naħseb iktar ma ħajgħaddi żmien, nemmen li għandha tibda mill-iskola, nibdew minn hemm, ħalli aħna l-ġenerazzjoni tal-futur jkunu iktar kapaċi jippjanaw anki l-mentalità tal-affarijiet kif naħsbu aħna ma' pajjiżi oħra. Pereżempju għandi t-tifla tiegħi taħdem tgħix l-Ingilterra. Kif daħlet taħdem ġifri kell-24 l-Ingilterra. Mill-ewwel daħluha fi private pension plan kollettiva. Malta jekk tajt issel xi ħadd 24 u 25 sena biex jibda jaħdem għall-pensjoni jgħidlek awtomatikament ibda minni meta tkun żgħira u dik fadal fejn ħanoqgħod ninkwita fuqha. Ġifri il-financial literacy hija importanti. Aħna wkoll qed għandna memorandum of understanding ma' ġemma biex nibdew ngħaddu l-informazzjoni u konna din nippjanaw apparti l-informazzjoni kontinwa għaddejja anki brochures u filmati li għandna kemm fuq social media u anke fil-bini tagħna. Naħseb li nibdew niwa wkoll nagħmlu lil ħaddiema lil membri tagħna informazzjoni dwar tfaddil. Nemmen li xi ħaġa li kemm aħna u kemm l-employers naħseb jaqblu fuqha u fil-postijiet tax-xogħol tista' ssir. Jien niftakar kont għadni naħdem il-Malta Post u kienu ġew tasseqqa kienu għamlulna l-programm Safe u kienu għamluh lil ħaddiema kollha. Ma kienx hemm kwistjonijiet jekk hux wara l-ħin tax-xogħol jekk hux qabel ħin tax-xogħol. Kulħadd raħ interessanti l-importanti li tkun f'lingwa li kulħadd jifhimha ma jiddejjax ma tkunx twila ħafna imma li tibda tispjega ċertu ħsieb fil-persuna kif għandu jbiddel l-affarijiet li nagħmel naqra reklama lilha, pereżempju aħna bħalissa qegħdin nagħmlu kampanja dwar il-ħella ta' ikel li hawn fil-pajjiż li kważi 30% tal-ikel li jiġi jintremaw u kemm nistgħu innaqsu minnu dak. Rajna differenza mis-sena l-għaddiet għal dis-sena, fi żmien sena kien hemm kambjament, ma kienx kambjament ta' barra minn hawn, imma kien hemm kambjament li kif semma Franz ma nibqax nixxi żewġ ħobżiet għalli jista' jinqala' meta jien naf li għandi furnarja f'kantu niralbot u nista' nixxi ħin kollu li għandi bżonn, imma li tixxi daqskemm għandek bżonn. U naħseb il-financial literacy huwa suġġett li huwa importanti ħafna u jekk kulħadd jaħdem fuqu bħala skap soċjali, bħala awtoritajiet, naħseb hija xi ħaġa li hija tul li ħatejn il kulħadd u iktar ma jkollna dan knowledge, iktar naħseb tkun apprezzat is-suġġett kif nagħmlu. Rajna differenza xina kolli ħafna wkoll input minn studenti li jkunu jridu jagħmlu intervisti fuq it-teżi tagħhom. Il-financial literacy bħalissa huwa suġġett li qed jiġi diskuss ukoll minn numru ta' teżijiet li qed isiru bħalissa fuq għax kelli diversi mistoqsijiet fuq bekk nista' ngħid issa ma nafx hekk xjentifiku da ma milli nirċievi kienet xi ħaġa li s-soltu ma kontx nirċeviha. Interessanti. Grazzi Josef. Ramon, l-aħħar spinta. Yes, sir. Mela, kemm taqraw fuq personal financial matters u għandek terz tal-poplu li ma jaqrax. Meta analizzajna dan by age group naraw li those aged 55 and over hemm inqas tendenza li jaqraw u żgħażagħ huma aktar propensi li jaqraw. U mbagħad analizzajna di wkoll by the 6 surveys u dawk li qalu li jaqraw kuljum baqa' kostanti bej isu around 5%. Given your experience of the crisis brought by COVID-19 pandemic, do you intend to save for a rainy day?
U għandek 21% li qalu iwa. U dawk li qalu iwa huma iktar żgħażagħ mill-kbar fi għandek 38% ta' dawk li għandhom bejn 18 u 24 sena li qalu iwa. U dawk li għandhom il-fuq mill-65 fl-età huma 7% biss li qalu li għandhom interess jiġġemma. U meta nanalizzaw is-sit surveys interessanti li naraw li dawk li qalu le żdied konsiderevolment matul iż-żmien. Fej issa tela 62%. Ma nafx jekk tidux tgħidu xi ħaġa fuq di. Ambigwa. Jiena naħseb però li ukoll it underlines to complete to reinforce forsi dak li għadna qabel mill-punt di vista tiegħi li issa drajni issa li jemmem, issa there's a light at the end of the tunnel. Allura, going back to what we are thinking, ma nafx David. Jista jkun, kif narajin l-interpretazzjoni tiegħi jisa għandek żewġ elementi fiha. Naħseb parti minna forsi jista' jkun kif poġġejna d-domanda. Din għamilna referenza qabel. Jista' jkun li ġiet numru sew interpretaw li jisma' meta l-affarijiet jinfetħu jiena m'għandix għalfejn inkun fuq reġim daqshekk ibsa. U di qed naraw l-Ingilterra, ġifier mindu l-Ingilterra l-aħħar ġimagħtejn 3 ġimgħat fetħu il-consumables, is-sales fil-high streets, fil-restaurants u x'ismu splodow. Ġifieri kellek dak is-surge ta' biljuni u probabbilment issa jaqbad ritmu normali. So jista' jkun parti minna hija interpretazzjoni smajna m'għandix bżonn dak ir-reġim daqshekk strett. Min-naħa l-oħra hija inkwetanti fis-sens li jekk m'għamlet xejn il-COVID, ix-xokkjat għax hawnhekk laqqas kważi rainy day fund, qed nitkellmu rainy day fund jista' jkun fuq affarijiet li huma iżjed short term. Qed nitkellmu fuq perjodu ta' 12-il xahar, ġifieri biex ikollok ir-riżorsi biex issostni ruħek f'element ta' din l-uncertainty kollha u ma tbiddilx ċertu behavior tista' tkun daqsxejn inkwetanti. Li jkollok rainy day hija waħda mill-skill domains li aħna npoġġu fil-qafas tagħna meta tipparaguna il-Malti aħna niddefinixxu rainy day disposable income ta' xahar. Ġifieri meta ngħidu ammont qed nitkellmu disposable income ta' ammont. Meta tipparaguna ma' pajjiżi oħra, il-fatt li għandna ammonti għolin li kienu din jgħidu iżjed minn xahrejn hemm xi 60%, ġifieri tipparaguna mal-Ingilterra jew mal-Amerika pereżempju. Huma pożittivi. Però naħseb li again hawnhekk irridu nsaħħu iżjed l-understanding tal-importanza ta' rainy day. Thank you, David. U dawk li qalu li iwa saqsejnihom what would they be willing to do u għandek il-maġġoranza li qalu spend less on discretionary expenditures, while eating out, u l-oħra hija being more careful, not to waste food amongst other things. U dik naħseb wasalna fl-aħħar ekku xi osservazzjonijiet, xi kummenti tal-aħħar nibda minnek Franz, forsi. Jiena naħseb bħala kumment tal-aħħar nippreferi naqbad mal-aħħar punt fil-fatt semma David il-kwestjoni tal-savings. Ovvjament wieħed japprezza li wara sena ta' dwejja biex ngħidlek dak li jkun issa se jkollu reazzjoni li jrid joħroġ jiddiverti u jonfoq. Tajjeb, hija reazzjoni naturali u jeħtieġa għax tagħtin lill-ekonomija wkoll u s-saħħa mentali, ġifieri se jkollha ħafna konsegwenzi pożittivi. Min-naħa l-oħra il-konsegwenzi negattivi jistgħu jkunu li jekk se mmorru lura għal consumer society, tajjeb, bħalma ħafna pajjiżi żviluppati, jista' jkun perikolus għal fit-tul. Di mhux xi ħaġa li se toħloq problemi għadha b'għada,
però se toħloqhom fit-tul. Ġifieri jekk aħna ma naħsbux dwar is-savings personali tagħna, tajjeb anke kif semma Joseph il-savings plans, tajjeb, żgur se jkollna problemi. Għaliex? Għaliex l-ekonomija l-soċjetà Maltija hija aging, ġifieri il-proporzjon ta' nies anzjani tajjeb qiegħed jikber li jfisser li se jkun hemm iżjed pressjoni fuq iż-żgħar tajjeb biex l-anzjani jibqgħu jgħixu ħajja deċenti. Tajjeb, minn fejn se jiġu l-flus? Ġifieri da il-mirakli ma jsirux. Allura naħseb li hawnhekk tidħol il-ġemma, però anki l-stakeholders l-oħra tas-soċjetà bħalma qalet Abigail u anke Joseph, tajjeb, li jkun hemm iżjed edukazzjoni financial literacy plus azzjoni konkreta fuq il-savings. U ma ninsewx ukoll illi ovvjament konsum eċċessiv hemm l-issues ta' sostenibilità fih innifsu, jiġifieri wieħed mill-fatturi interessanti u pożittivi li kien hemm illi kienet naqset il-pollution minħabba tnaqqis tal-konsum u dan kollu. Abigail, kumment tal-aħħar? Naħseb qegħdin fi crossroads partikolari ħafna li tara eżatt x'tip ta' policy options trid tagħmel. Jekk tagħmilhom x'issa tindirizzhom iktar tard, naħseb huwa suġġett li għandu bżonn iktar ħsieb u analiżi għaliex bħalissa hawn nies li hawn ħafna nies il-maġġoranza tal-popolazzjoni li qegħdin ngħidu li żdiedu is-savings in general. Qegħdin ngħidu però wkoll li għandhom ħajra li jibdew jonfqu. Jiġifieri huwa żmien propizju li nippruvaw niddirezzjonawlhom l-interess tagħhom lejn ċertu savings li huma forsi jabbonaw ma' ċertu sistemi li fejn forsi qabel ma kienux pożizzjoni li jagħmluha għaliex dejjem jippruvaw ilaħqu mal-ħajja, issa forsi għandhom xi ħaġa li jistgħu jaħsbu fiha. Rajna wkoll trend fejn ċertu konsum inbidel ukoll. Jiġifieri wieħed avolja ma baqax jonfoq f'ċertu affarijiet li forsi huma iktar tal-okkażjoni u li tal-ferħ tal-mument biex ngħid hekk, investew iktar fil-familja, investew iktar fid-dar. Ġifieri forsi dan it-tip ta' investiment issa f'dan iż-żmien partikolari ikollu interess ikbar, daqsxejn food for thought, ġifieri ma jfissirx li għandha tittieħed target action bħalissa, ma forsi wieħed irid jikkonsidra li għandna opportunità, window of opportunity li forsi wieħed jista' jagħmel xi ħaġa biha. Grazzi Abigail. Joseph, min-naħa tiegħek, ħsibijiet tal-aħħar? Naħseb huwa żmien ta' għażla. Issa, però nemmen li huwa żmien li rridu naħdmu flimkien biex jekk ħanippjanaw normalità ġdida, nippjanawha flimkien, mhux inħallu għaddejja u mbagħad naġixxu. Ġifieri kien in-neċessità toħloqlok l-opportunitajiet, ġifieri jien kont li naħdem ħafna fuq teleworking, illum tal-lim l-kol tal-opinjoni tiegħek tbidlet minn kif kont naħdem qabel, illum m'għandix ngħid li dejjem irid ikun teleworking, ma naħseb li jkun hemm hybrid. Ma jekk naħdmu flimkien nistgħu nippjanaw l-affarijiet biex kulħadd igawdi mill-affarijiet, ġifieri kif għadt inti l-ambjent ma rajjar, il-pollution naqset. Allora kif irridu naraw daw l-affarijiet kollha biex noħolqu din id-dinja ġdida li jkun hemm. Naħseb li jeżisti sens ta' ottimizmu li fl-aħħar wasalna. Dik hemm l-għajta ta' ħafna ħaddiema ejja fl-aħħar wasalna biex noħorġu minnha di kollha u nerġgħu nibdew naraw. Naħseb li hawn ħafna ħaddiema li kif appena jiftaħ kollox ħajkun hawn ħafna li jippruvaw jikkompensaw għal dak li kienu tilfu ġifri ħruġ u hekk. Trend oħra li rajt li tal-fuq minn 65 li ġemmaw inqas, naħseb irrealizzajna kemm importanti s-saħħa u li dak li jkun jgħidlek isma' hearing out issa xi ngħada ma nafsa jiġri jkun hemm pandemija reġa' inutli noqgħod naħseb għas-sena għamel sentej oħra jekk jien għada ma jinqala xi ħaġa. U naħseb il-pandemija rajt jien li skoprejna valuri li qabel konna nsejnihom, ġifri kapaċi nieħdu pjaċir id-dar, daqskemm kapaċi nieħdu pjaċir jekk immorru ġa ristorant nieklu wkoll u jew immorru posti ieħor barra jew insifru jew dawn l-affarijiet kollha. Imma rġajna skoprejna l-valuri tal-familja.
Grazzi Josef. Stefania, niġi għalik? Jina forsi biex norbod daqsxejn mal-aħħar slide li kien hemm, jina tikkonċerna niftit li apparti l-ottimizmu imma naħseb bħala poplu ġenerali u ġeneralment iż-żgħar, we are less cautious. Naħseb illi dik hija xi ħaġa li l-edukazzjoni għandha bżonn anki tindirizza. Fil-waqt li pereżempju is-support li provda l-gvern kien utli immens u għal ħares ma kienx hu, imma naħseb li n-nies kultant isu tieħu din l-attitudni ta' u iwa xi ħaġa ma nsibx imbagħad kif ngħaddi. Allura fil-waqt li importanti li jkun hemm l-għajnuna imma ċerti individwi forsi jieħdu messaġġ ħażin u isu ifarfru forsi xi ftit mir-responsabilità tagħhom kollu fuq is-sistemi. Madankollu forsi fuq il-pandemija u s-saħħa mentali naħseb kienet tagħliema importanti ħafna u riedna illi kulħadd għandu bżonn li jkollu saħħa mentali tajba u kulħadd għandu riskju illi di tiġi affettwata bl-iktar mod anki mhux mistenni u naħseb hemmhekk fejn servitna wkoll ta' tagħliema illi n-nies qegħdin forsi jagħtu ftit iktar każ jieħdu ħsieb ftit aktar is-saħħa mentali tagħhom. U naħseb jekk kien hemm blessing in disguise fil-pandemija kollha di żgur li kienet waħda minnhom. Ċertament, u naħseb jiena wkoll l-edukazzjoni għandha tkun ta' kif nkunu iktar reżiljenti, jiġifieri kif aħna minn sitwazzjoni li hija challenging nkunu nistgħu noħorġu iktar b'saħħitna, jiġifieri taraw minn diversi aspetti mhux biss fuq livell individwali ma anke fuq livell ta' kompaniji. Nsemmi grupp ta' starijiet ġewwa l-Amerika li malli bdiet il-pandemija spiċċaw jaħdmu bagħtu lill-administrative staff tagħhom biex jaħdem mid-dar work from home, realizzaw li dawn issa jistgħu jkabbru il-bed, il-numru ta' sudur tagħhom fil-proprjetajiet tagħhom b'33%. Għal kull 3 starijiet kellhom star ieħor għadi. U post-COVID ħajibqgħu jadottaw dik il-ħaġa li they work from home. Jiġifieri huwa kif tħares lejn l-affarijiet ukoll. U f'dak niġi għal David għall-aħħar kumment. Nixtieq nirringrazzja lill-panelists tal-li aċċettaw għal darba oħra l-istedina li jkunu biex jagħmlu dal-webinar, nirringrazzjahom u nixtieq nirringrazzja wkoll dawk kollha li pparteċipaw magħna llum. L-intenzjoni tagħna fuq dan l-istudju huwa li il-survey li jmissa nagħmluh 6 xhur wara restrictions kollha jkunu telqu biex bekk nkunu nistgħu naraw daqsxejn il-behavior kif bidlet u mbagħad l-intenzjoni hija li darba fis-sena ikolna dan is-survey, jista' jkun li jkollna nemendaw id-domandi għax forsi ċertu biases ikunu jridu jitbidlu. Biex bekk nkunu nistgħu niġbru empirical data ngħidlek partikolarment mhux għalina biss biex għall-ġemma biss però s-soċjetà kollha biex tkun l-istrumenti li niddiżinjaw kemm jista' jkun ikunu bbażati fuq data. Thank you. Thank you, David. Thank you, Stefania, Abigail, Franz, Josef u Ramon. U dak jiena insellmilkom li ringrazzjakom tal-li bqajtu magħna, il-ħin eċċedejnieh mhux ħażin illum imma d-diskussjoni naħseb taqblu magħna illi kienet waħda interessanti. Infakkarkom illi aħna ħankomplu bis-sensiela tagħna ta' dawn il-webinars u għall-aħħar tax-xahar iddieħel ikonna webinar ieħor. Grazzi lil kulħadd u l-ġurnata t-tajba. Thank you. Grazie. Grazie. Grazie, signori. Grazie, Mario. Proset. Proset. Thank you, welcome. Prosit. Grazie. Ciao, Abigail.